L-eks deputat nazzjonalista u eks segretarju ġenerali nazzjonalista Clyde Pooley fetħela kontra l-Blue Heroes li kienu daru kontra u sfiduċjaw lil Adrian Delija minn kap tal-Partit Nazzjonalista. F'kitba twila fuq Facebook li fija għadda messaġġi li tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, Pooley li rtira l-kandidatura tiegħu fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali saħaq li l-għażla ta' Adrian Delija bħala kap nazzjonalista setet kienet opportunità biex il-partit jiddakkar b'nies ġodda mingħajr ma neċessarjament jarmi l-esperjenza kollha li kien hemm. Hawn saħaq li mbagħad l-istorja marret f'direzzjoni li qatt ma kellha tmur. Dan kif deputati nazzjonalisti u oħrajn tal-establishment għażlu li għaxtu lil Delija minn kapu poġġew lil Bernard Gregg. Clyde Pooley saħaq li tmexxija nazzjonalista pruvat timbotta nies meqjusa ġodda, iżda fil-verità ma tirat l-ebda voti ġodda, anzi l-Partit Nazzjonalista naqqas ma 12,000 vot mill-elezzjoni ġenerali tal-2017. Pooley qal ċaru tont li l-istrateġija tal-partit immexxija minn dawk madjul il-kap Bernard Gregg, primarjament Ray Bezzina u Chris Perugin, ħalliet li l-Partit Nazzjonalista f'pożizzjoni iżjed dgħajfa. Pooley wissal jekk il-partit se jmur fid-direzzjoni ta' aktar tbissim u tabtib fuq id-dar iżda inqas sustanza, il-Partit Nazzjonalista se jiftaqar iżjed. Pooley kien irriżenja minn segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fi frar ta' sentejn ilu u fittra kien tkellem dwar gambettu daqqiet ta' sieq fl-Aqsa. Fi kriżi politika li baqgħet tifni l-Partit Nazzjonalista anke taħt Bernard Gregg, Pooley kien qal li l-Delija qaflulu lazz malazz biex jinstabat mal-art. Pooley kien baqa' wara Adrian Delija u fil-vot ta' sfiduċja mmuntat mill-Blue Heroes u kien wieħed mid-deputati li ma vvotax kontra Delija.